Is-saga ta' riżenji min-naħa tal-kumpanija Malta Investments tkompli. Din id-darba b'riżenji ta' żewġ diretturi Viktor Karaki u Tanja Brown. Dawn id-dettalji tħabbru fi stqarrija maħruġa fil-Borza ta' Malta fejn ingħad illi Karaki rreżenja minħabba raġunijiet personali, filwaqt li Brown irriżenjat wara li aċċettat pożizzjoni ġdida. Minflokhom issa ser iservu bħala diretturi Rodrik Psajla u Carmela Ċantar. Fl-istess stqarrija tħabbar ukoll li Desire Kassar irriżenjat mir-rwol ta' segretarja tal-kumpanija u se tkompli sservi fil-kariga ta' direttur mhux eżekuttiv. Fil-passat din il-kumpanija diġà rat sensiela ta' riżenji fosthom tas-segretarju tal-kumpanija Albert Cilja u taċ-ċermen eżekuttiv Johan Farrugia. Apparti minn hekk l-ex MEP Laburista u ex-chairperson tal-istess kumpanija Marlene Mizzi kienet tneħħiet mill-kariga tagħha wara li kienet allegat intħil politiku min-naħa tal-ex Ministru Galdes fil-kumpanija Malta Investments. Mizzi kienet allegat li Rodrik Galdes li għadu deputat tal-Labor fil-Parlament kien qed jitħabbeb ma' ċertu kontratturi tal-kumpanija. Il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru responsabbli minn din il-kumpanija, Rodrik Galdes, irreżenja u qal li ħadin id-deċiżjoni sabiex ingħaddaf ismu minn allegazzjonijiet li tqajmu fl-aħħar ġimgħat u xhur. Wara r-reżenja ta' Galdes Malta Investments issa taqa' taħt is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul. Preżentament il-kumpanija Malta Investments qed tiġi investigata mill-Awditur Ġenerali fuq talba tal-Partit Nazzjonalista.